ninforma lil pubbliku li millum bdejna sensiela ta' direttivi, daw id-direttivi ħajkunu qegħdin isiru ġewwa l-isptar Mater Dei u daw id-direttivi ħajkunu segwiti lil ħaddiema li jgħidulhom phlebotomist. Daw il-ħaddiema biex tkunu tafu ma dawk in-nies li jiġbdu d-demm mill-vini tan-nies. Aħna ma xtaqniex nirrikorru għal din id-direttiva, ma kenniex għażla oħra biex il-pubbliku jkun jaf l-istorja da hemm grupp huwa ristret, in-numru tagħhom da m'hemmx mijiet. U minn dan numru li hemm li diġà għandhom pressjoni ta' xogħol fenomenali, kull min mar forsi jiġbed id-demm l-isptar jaf li qed ngħid issewwa, hemm tnejn min-nies li dawn fuq direttiva li ħarġet union oħra li għandhom dritt, minix qed nidħol f'dak il-mertu, mhumiex jaqdu l-funzjoni tagħhom. Daw ta' min jgħid ilhom il fuq minn sena, kważi sena u nofs, ma jagħmlu ebda xogħol, daw jitlu għax-xogħol u ma jagħmlu xejn aktar għax qed isegwu direttiva. Bħala General Workers Union ma tkellimniex qabel għax ma rridux nitlu f'battibek ma' ħaddiema li tisegwu direttiva tal-union tagħhom, mhux l-interess tagħna. Però tridu tifhmu wkoll li konsegwenza ta' dawn l-azzjonijiet ix-xogħol li suppost jagħmlu daw it-tnejn min-nies intefa' fuq sħabhom fuq il-kollegi tagħhom u ovvjament meta dawn ġa għandhom pressjoni qawwija qed ikompli jżid ma' dal-pressjoni. Għaldaqstant millum din id-direttiva tidħol fis-seħħ li tfisser li dawk il-phlebotomisti li jkunu qegħdin fi swali jew jaħdmu Mater Dei jirrifjutaw li jinqalgħu minn hemmhekk u jmorru jagħmlu xogħol ġo swali oħra ġo l-onkoloġija, eċetera, eċetera. Dan aħna qed nagħmluh biex is-sitwazzjoni li hemm tiġi żblokkata kemm jista' jkun malajr. Biex inserraħ ras il-pubbliku maħniex naraw li dawn id-direttivi ser ikollhom x'impatt fuq is-servizz, għandna attenti ħafna li ma jkunx il-każ, għax aħna fil-waqt li bħala union irridu nieħdu ħsieb l-interessi tal-membri tagħna, irridu nżommu f'moħħna wkoll is-servizz li qed jagħtu u n-nies il-pazjenti li jkunu rridu jieħdew. Jiġifieri li nagħmlu xi direttiva li taffettwa lill-pazjent tkun last resort. F'dan il-każ nerġa' ngħid m'aħniex qed naraw li ħajkun hemm xi impatt fuq il-pazjent.